Għal xejn ikun twieled Ġesu f'Betlem, għal xejn ikunu marru r-rajja jarawh, għal xejn il-maġi l-lum fil-Vanġelu smajna li mxew mixja mill-vant biex jiltaqgħu biex jaraw, biex ifittxu s-sinjal li kien moħbi taħt il-kewba, jekk aħna ma nagħmlux l-esperjenza li għamlu huma. Jekk tibqa' storja li nirrakkuntaw nieħdu gost biha u ma ssejx l-istorja tagħna. Importanti li ssir l-istorja tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minnha, importanti li inħossu fina fil-qalb tagħna, fil-moħħ tagħna, fl-esperjenza nisranija tal-ħajja tagħna. Inħossu li verament Ġesu qiegħed hemm, Ġesu twieled. Skużawni. Ġesu twieled, Ġesu qiegħed hemm u Ġesu jagħti sens lill-ħajja tagħna, lill-esperjenzi tagħna, lill-ġrajiet tagħna. U tant kienet importanti dejjem fil-Knisja li f'diversi postijiet, ma speċjali fin-nord tal-Ewropa, marbuta mal-festa tal-lowm, l-Epifanija tal-Mulej, ir-Rivelazzjoni tal-Mulej, joħorġu mill-parroċċi, qabel kienu joħorġu saċerdoti, llum joħorġu żgħażagħ lajċi, lebsejn ta' slaten maġi u jduru id-djar kollha. U jiktbu mal-bibien ta' djar, forsi ġili rajtuha, minn Siefer fin-nord tal-Italja, pereżempju fl-Awstrija jew il-Ġermanja. Jagħmlu s-sinjal tas-sena 20 u 26 issa. 20 fil-bidunet u 26 fl-aħħar. Imbagħad bejniethom ipoġġu littrej b'ismijiet ta' slaten maġi. Ipoġġu littra C għal Gaspar, ipoġġu littra M għal Melchior u jpoġġu littra B għal Baltasar. Imma dawn it-tlet ittrej fin-nofs tal-annu tas-sena 2026 aktar milli jfissru l-ismijiet ta' tliet slaten maġi ifissru li Alla li Kristu ibirek din id-dar. Kristus si għal Gaspar, mansjonem din id-dar, Melchior emme mansjonem benedicat, Baltasar benedicat ibirek. U għalfejn jagħmluh dan, għalfejn din it-tradizzjoni hekk sabiħa illi għadek tara sallum anke tmur fis-sajf taraw miktubejn bil-ġibs fuq il-bibien dawn l-ittri. Għalfejn din it-tradizzjoni sabiħa? Għax jemmnu huma konventi illi jekk l-esperjenza tal-miliet li qegħdin nagħlqu llum ma titħolx ġo kull familja, ġo kull dar, allura tibqa' storja illi aħna niftakru, illi aħna nistennew li tiġi kull sena, imma ma tbiddel xejn fil-ħajja tagħna. Illum il-maġi jagħtuna metodu, jagħtuna stejl kif il-ħajja tagħna nisranija tista' tkompli tikber. Il-maġi jaraw fenomenu, tiġrilhom xi ħaġa, jagħmlu esperjenza. X'kien dan il-fenomenu? Naturali. Jaraw kewba. U aħna lilna ma jiġrulniex fenomeni naturali. U aħna lilna ma jiġrulniex esperjenzi li bħal maġi irridu nfittxu l-ispjegazzjoni tagħhom għax ma nafuhiex. Tinqala xi ħaġa fil-familja illi inti ma tafx xi tfisser, tinfixel, tifxlek, m'għandekx kontroll tagħha. U bħal maġi, ġewwa fina bħal maġi, inkunu nixtiequ insibu t-tifsira, is-sinifikat ta' dak li jiġrilna, tal-esperjenza li ngħaddu minnha. Tista' tkun esperjenza ta' diffikultà li ngħixu, forsi mal-ġirien, jew forsi mal-qraba tagħna, ma ta' ġewwa, forsi mal-istess tfal tagħna, jew mal-istess raġel jew mara tagħna. Ma nippruvawx infittxu spjegazzjoni aħna u ngħidu imma għalfejn lili. Bħal maġi aħna wkoll nitilqu fi vjaġġ
importanti li nitilqu fi vjaġġ, importanti li nfittxu, importanti li nippruvaw nsibu tifsira li tixraq lil bniedem, li tixraq lilna għal dak kollu li jiġrilna. U dawn il-maġi x'jagħmlu? Biex ifittxu lil xi ħadd li jispjegalhom dak li ġralhom din l-esperjenza. Imorru jħabtu fil-palazz ta' Erodi. U aħna wkoll imsejħejn biex imorru nħabtu il-bieb ta' xi ħadd li jista' jgħinna. Issa aħna ħafna drabi immorru għand it-tabib, immorru għand l-avukat, immorru għand il-perejt, immorru għand il-counselor. Dan kollu nagħmluh bħal maġi biex dawn jagħtuna ftit dawl, jagħtuna ftit spjegazzjoni dawn in-nies, dawn l-esperti fuq il-ġrajja li ġratilna, fuq il-problema d-diffikultà li għandna. Imma kemm il-maġi u kemm Erodi flimkien mal-iskribi jindunaw illi ir-raġunament tagħhom, it-tifsir tagħhom mhux biżżejjed. Il-perejt, l-avukat, in-nutar, it-tabib jista' jagħtik id-dawl tiegħu l-idea tiegħu. Id-dawl fuq dak li ġralek. Imma d-dawl fuq l-istorja umana tiegħek, id-dawl fuq ir-ruħ tiegħek, id-dawl fuq l-ispirtu tiegħek, id-dawl fuq is-sens tal-ħajja tiegħek, la jagħtiwlek it-tabib, la jagħtiwlek l-avukat, la jagħtiwlek in-nutar u lanqas il-perejt. Imma min jagħtiwlek? Il-kelma tal-Alla. U għalhekk Erodi flimkien mal-iskribi ifittxu fil-kelma tal-Alla biex jaraw x'tgħid il-kelma tal-Alla fuq din il-ġrajja, fuq il-ġrajja tal-kewba, fuq din l-esperjenza. X'tgħid il-kelma tal-Alla fuq dak li jiġrili lili, fuq dak li għaddej minnu bħalissa, fuq l-inċertezzi tiegħi bħalissa, fuq il-biżgħat tiegħi bħalissa. X'tgħid il-kelma tal-Alla? X'tgħid il-kelma tal-Alla fuq id-diffikultà li għaddej minna bħalissa fil-familja? X'tgħid il-kelma tal-Alla? U jeħtieġ li aħna nfittxu dan id-dawl tal-kelma tal-Alla. Mhux biżżejjed ir-raġunament tagħna, mhux biżżejjed Erodi u l-iskribi, dawn ikollhom bil-fors jirreferu għall-Iskrittura. U l-Iskrittura tagħtihom id-dawl. Tagħtihom id-dawl. U tgħinhom f'dik l-esperjenza isibu lil Ġesu. Tgħinhom jindunaw li dik il-kewba hija Ġesu. Dik l-istorja li għaddej minna bħalissa hija Ġesu. Tgħidu li Ġesu f'din it-tbatija, f'din id-diffikultà, f'din il-bqija. Ġesu qiegħed hemm, x'imkien qiegħed hemm. Id-diffikultà l-kbira fejn hi? Illi aħna ma nibqgħux infittxuh, li aħna nagħmlu bħal Erodi nibqgħu bil-qiegħda. Li aħna minn għalina konvinti bl-idejat tagħna, bil-konvinzjonijiet tagħna, minn għalina m'hemm xejn ġdejd. Ma jista' jagħtina xejn ġdejd Alla u l-kelma tiegħu fuq l-istorja tagħna, fuq il-ħajja tagħna. U allura lek jagħmel sens illi niċċelebraw il-festej matul is-sena kif għadna kif smajna. Fi kliem ieħor niċċelebraw il-ħajja kollha ta' Ġesu matul is-sena. Mhux sempliċement biex infaħru lil Alla. Alla m'għandux bżonn li jkun fiċ-ċentru kontinwament tal-attenzjoni tagħna. Alla mhux bniedem, mhux xi ħadd li huwa għalih. Imma Alla u xi ħadd li lilna kontinwament jagħtina dawl fuq l-istorja li ngħaddu minnha. Alla u kontinwament moti għalina biex lilna jgħinna nindunaw, jagħti sens lil dak kollu li aħna ngħaddu minnu. Għaddej minn xi għaddej, hemm Alla fih. U trid issibu mhux bir-raġunament tiegħek, trid issibu blajnuna bid-dawl tal-Iskrittura. U meta nsibuh dan kif ġralhom il-maġi, aħna wkoll bħalhom ngħixu l-esperjenza tal-umanità realizzata, tal-bniedem realizzat. Il-bniedem realizzat minnu? Il-bniedem realizzat u dak illi m'għadux inkwetat bih innifsu. Illi m'għadux inkwetat bil-problemi tiegħu. Immu l-bniedem moti, totalment moti. Kif jagħmlu l-maġi? Taw rigali, deb, inċens, mirra. Kif jagħmlu l-maġi? Jinżlu hemm verb qawwi, jinżlu jimteddu mal-art biex jaduraw lil Ġesu. Mogħtijin kollha kemm huma għal xi ħadd ieħor, għal Ġesu, għal Alla. Din hija r-realizzazzjoni, il-fulfillment, dan hu l-ferħ. Din lena illi l-kol kemm aħna nfittxu. U għalhekk il-Vanġel jgħidilna għaddew minn triq oħra.
Ġiġifieri għaddew minn triq oħra. Inbidlu. L-esperjenza tal-kewba meta fiċċew fuqha, meta pruvaw jifhmu s-sinifikat tagħha, meta fiċċew fl-iskrittura u l-Bibja tagħhom id-dawl fuqha, meta laqgħethom din l-esperjenza ma' Ġesu, allura imorru lura minn triq oħra, ma jibqgħux l-istess. U dan hu l-mod kif aħna nikbru il-mod fil-fidi, mod ċikliku. Ma tiġrix darba din l-istorja fil-ħajja tagħna, imma tiġri kull darba li aħna nippruvaw nfittxu li nifhmu fid-dawl tal-Iskrittura esperjenza li tkun ġratilna. Jew nitolbu lil Mulej li jrid jagħtina d-dawl din l-epifanija, li jrid jirrivelalna, jagħti sens lill-istorja tagħna, lill-ġrajiet tagħna, lill-esperjenzi tagħna. Jew nitolbuh biex jagħtina wkoll id-don tal-umiltà, id-don tar-riċerka, id-don tax-xewqa li nsiru nafu, illi kellhom il-maġi u li waslithom lill-maġi biex jiltaqgħu bihom.